Il-Partit Laburista tikompli jippreżenta l-proposti tiegħu għal kull lokalità u mill-ġimgħa d-dieħla dawn se jaslu fid-djar ta' kull familja fil-lokalitajiet fejn se jsiru l-elezzjonijiet lokali. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista qal li l-proposti tal-manifest se jirriflettu l-bżonnijiet tar-residenti. Fi żjara fil-lokalità tal-Mosta Tony Abela fisser kif din il-lokalità ir-residenti jixtiequ toroq aħjar. Dan il-manifest l-aktar importanti naħseb hawnhekk it-toroq. It-toroq hawnhekk il-Mostin il-mentaw ħafna minnu. Apparti minn dan nagħtu każ ukoll li din hija belt kif tiġa kelli opportunità ngħid illi m'għadix aktar belt agrikola ma saret belt kważi urbana. Saret belt passiġġier arterjali għat traffiku. Anki il-fatt li hawn ħafna traffiku rrid jingħata importanza biex il-proġetti jkunu infaslin anki madwar dan il-fattur. Tony Abela qal dan wara li flimkien mal-kandidati tal-Partit Laburista tal-lokalità tal-Mosta żar il-monti tal-lokal. Fisser kif il-Gvern ċentrali diġà wera l-impenn tiegħu biex toroq fil-Mosta jissewwew għalhekk kunsilli lokali b'maġġoranza Laburista ikompli jaħdem jitfit mal-Gvern f'dan il-qasam. Min-naħa tagħhom in-nies kellhom l-opportunità li jlisnu s-suġġerimenti tagħhom lill-kandidati Laburisti. Min-naħa tagħhom il-kandidati esprimew ir-rieda tagħhom li jekk ikunu eletti biex jirrappreżentaw lil poplu Mosti jibqgħu viċin in-nies biex verament iħossu l-polz tar-residenti tagħhom. Dan fil-waqt li jagħtu importanza lis suġġerimenti u l-ilment tar-residenti biex verament jagħmlu differenza fil-lokalità. Fil-lokalità tal-Mosta l-Partit Laburista se jippreżenta 10 kandidati. Kandidatura magħmula minn nies ġejjin minn kull qasam tas-soċjetà ta' kull età u b'esperjenzi varji biex bekk il-poplu Mosti jkun irrappreżentat bl-aħjar mod.